It-tisjieħ ta' sistemi ta' distribuzzjoni tal-elettriku tal-pajjiżi Ewropej kien it-tema ewlenija tal-laqgħa għolja dwar in-netwerks tal-enerġiji Ewropej li saret fil-jiem li għaddew fi Brussell. F'din il-laqgħa li saret bis-sem tal-Kummissarju Ewropew għall-Enerġija Kadri Simpson u diversi assoċjazzjonijiet tal-enerġija fosthom l-International Energy Agency ħareġ ċar li l-Ewropa qed tiffaċċja diversi sfidi fis-sistemi tad-distribuzzjoni tagħha. Dawn is-sistemi li jinkludu cables, substations u tagħmir ieħor jeħtieġ jiġu msaħħa biex pajjiżi membri jkunu jistgħu jżidu l-investiment fl-enerġija nadifa bħal enerġija mix-xemx u r-riħ u bekk jilħqu l-mira Ewropea li jiġu eliminati s-sorsi ta' enerġija minn fuels fossili li jniġsu l-iżjed. Dwar dan Malta diġà tinsab pass jew tnejn fuq quddiem. Fost l-oħrajn Wind Europe, l-assoċjazzjoni li tirrappreżenta s-settur tal-enerġija mir-riħ qed issostni li biex l-Ewropa tilħaq il-miri tal-enerġija rinnovabbli għas-snin li ġejjin teħtieġ tħaffef l-investiment fis-sistemi tad-distribuzzjoni. Dan sostnitu wkoll Electric laqda li tirrappreżenta l-kumpaniji tal-elettriku fl-Ewropa fejn qalet li l-investiment fit-tisjieħ u tkabbir tas-sistemi tad-distribuzzjoni għandu jsir il-prijorità ewlenija tal-Unjoni Ewropea u tal-pajjiżi membri tagħha. Din ukoll spjegat li jekk ma jsirx hekk il-pajjiżi Ewropej se jkollhom diffikultajiet kbar biex jinvestu f'aktar sistemi ta' enerġija rinnovabbli u f'aktar sistemi li jaħdmu bl-elettriku fosthom il-karozzi elettriċi bħala parti mill-pjan għal ġlieda kontra t-tibdil fil-klima. Fid-dawl ta' dawn l-istqarrijiet Ewropej toħroġ biċċar l-importanza tal-pjan fit-tul li qed iwettaq il-Gvern Malti permezz tal-Ministeru għall-Ambjent, l-Enerġija u l-Intrapriża b'diversi investimenti multimiljonarji għat-tisjieħ fid-distribuzzjoni u l-ġenerazzjoni tal-elettriku. F'Lulju li għadda l-Prim Ministru Roberta Bela u l-Ministru għall-Enerġija Mirjam Dalli ħabbru li pajjiżna se jirdoppja l-investiment fl-infrastruttura tal-elettriku biex tkun tista' tilqa' għal ħtiġijiet tal-futur fosthom aktar sistemi ta' enerġija nadifa kif ukoll biex ikollha reżiljenza meħtieġa għat-temp estrem li qed jikkawża t-tibdil fil-klima. Dan b'investiment ta' 160 miljun euro f'diversi proġetti. Fost dawn l-investimenti l-Ena Malta ħaffet il-pjan tagħha biex issaħħaħ is-sistema tad-distribuzzjoni li twassal elettriku fid-djar u negozji f'Malta u Għawdex. Dan il-pjan jinkludi l-bini ta' 4 ċentri ta' distribuzzjoni ġodda, mijiet ta' substations ġodda, kilometri ta' cables ġodda taħt l-art u installazzjonijiet oħrajn f'kull lokalità. Bekk is-sistema tad-distribuzzjoni se tkun imħejjija għal ħtiġijiet għas-snin li ġejjin kif qed jappellaw issa fl-Ewropa. L-appelli jinkludu wkoll biex il-pajjiżi Ewropej iħejju għall-isfidi ta' dik li tissejjaħ l-intermittenza tas-sistemi tal-enerġija rinnovabbli, jiġifieri li jkollhom biżżejjed kapaċità ta' riserva għal meta s-sistemi ta' enerġija rinnovabbli ma jkunux qed jiġġeneraw l-elettriku. Hawnhekk ukoll il-Gvern Malti qed juri li qed jippjana u jinvesti bil-quddiem permezz ta' diversi proġetti, fosthom il-proġett tat-tieni interconnector bejn Malta u l-Italja. Proġett importanti ieħor f'dan ir-rigward huwa dak tas-sistemi ta' ħażna ta' enerġija b'batteriji kbar li tħabbar fix-xhur li għaddew mill-kumpanija tal-Gvern Interconnect Malta. Fil-jiem li għaddew il-Ministru Mirjam Dalli ħabret ukoll konsultazzjoni pubblika li se twitti triq biex pajjiżna jixpruna investimenti privati kbar fil-qasam tal-enerġija rinnovabbli floating offshore. Bekk minkejja d-daqq żgħir ta' Malta xorta waħda jkollna biżżejjed enerġija nadifa biex nilħqu l-miri ta' kontra t-tibdil fil-klima fis-snin illi ġejjin. Bekk pajjiżna tikompli jkun minn ta' quddiem fil-ġenerazzjoni futura tal-elettriku u b'kontijiet stabbli għal kwalità ta' ħajja aħjar u serħan tal-moħħ għall-familji u n-negozji.